Grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Għallu xaru ftit ħafif u iħobb iżommu twil fuq il-naħa wara. Dak il-li stajt ninnota jien fuqu. Ħanlaqek ma' waħda mill-volontarja tagħna Ingrid. Għandi pjaċir. Raġel tiegħi George. U raġel tagħha Brian. Brian? Waj, ma kemm se taġġibhom. Issa mhux daqt jibdew iħarsulek lejn mara n-nies. Tassu, la wara ma jħarsux lejja. Għalfej, mela se tagħmel xi makeover jew. Le, għax pregnant. Iva, kienet qalt li mendi bil-ħaq, kont insejt, skużawni. Nawguralkom, it-tnejn li intom minn qalbi. Thanks, iġri jasal għandi 700 sena issa. Nista' nimmaġina. Diġà bdejna nixtru xi affarijiet bil-les tara. Propjament xajn iktar mill-li biżejjed, iż-żardetta li biex tagħti ftit ċans. Għadha qastider li kien għalija ġextrat il-libsa tal-mamudija. Reħ xi ħossa. Onorevoli, bil-kem se ngħaddi minn dak il-bib daqs kemm neffaħtni. Niksub labra trid. Taħħa ċensa. U mhuwiex biżżejjed illi nirringrazzja biss il-volontiera, għaliex anki l-maħbubin tagħhom taw parti siwja f'dan il-proġett. Qed nara qudiemi lil Brian Attard. Il-mhux biss il-mara tiegħu offriet il-ħin tagħha għal din il-kawża, issa anki hu ġentilment offra li sponserjana b'dawn il-pjanti sbieħ li għandna mill-ħanut tiegħu. U mhux hekk biss, tallu wkoll offra ġentilment illi jgħinna finanzjarjament. Brian, inti parti żgħira mill-katina tagħna, parti żgħira iżda utli u importanti ħafna. Grazzi, Brian. Isma' Ħanajdlek Dream, m'għandix flus. le llum biex imur nixtru ħobża ma nta wara vera. Mhux se titħaqbija mal-ajrta, ejja mur ħallini kwieta. Please vera l-ħobża. Kelli flus fuq illum imma biex taxxaqa moħħi żurżija u l-buttal qalzet imtaqqab. Dejjem ngħid ħanħitu u dejjem ninsa. Mhux l-ewwel darba li smajta din l-iskuża. Forsi vera skuża, ma llum vera biex imur nixtru ħobża. Issa mmur ma nta wara u nerġa' niġi biha. Hoj! Tgħodix drawwa di ta'? U hija tħabbilx rasek my friend issa nħassek darb'oħra. Ara minn hawn. Tajx qalbek minna donna kux. Unkellima biss konta. Mela nisma' jkellmux in-nies. Ejja din nimxi bil-mod ħalija kwieta. U hija okej men chillax, ara nisejja. Ma millek xejn fjonux. Xkont nagħmel mingħajr Josephine jien meta mitmissieri. Hi reġettatni l-ħajja. U l-ebda professur ma kien jirnexxielu jfejjaqni ħanejlek. Għax meta tkun tħobb ta' vera jkollok ħajtek mimlija ġejn. Imma dbati ġbin ta' dbati. Għax meta jaqbad jittanta ma tkun tista' twaqfu b'xejn ħanejlek. Fit-tajjeb u fil-ħażin. Dik il-weda ma minnix għal xejn Manuel ma tażżewwiġna. Jien kollox lest nagħmel għall-familja ġin. Kollox. ċinu jtika. Ma kif li jinti t-kontradixini fuq kollox? Il-tablet inġibuħ wara, mhuwiex tifel żgħir, irid jitgħallem jistenna. Meta għandu fej jistenna iva, ma naħsibx li din hija xi ħaġa li għandu fej jistenna li għalaqqas. Hemm se joqgħod u daqshekk. U ejja dadi, ħallini mmur nġibu t-tablet. Ħalli ħummur għaliha xoqgħod jeqret. Inti ndaħalx. Mhux ver toqgħod toħod li rasi kull darba. Fu biżejjed! Fejn se tkun qegħdin, Jekk tagħmlu hekk għand in-nannu hawnhekk le fimtu? U jekk se tbaqgħu tagħmlu l-istorbju, it-tablet mhux se tarawhom għal-ġimgħa tgħid fimtu?
Lejla ħanħodha l-memogram l-ommi. Forsi ma tafx kif. Ma naqpax nisma' l-missieri jeqret. Għandu ħabta jaġibhom dak. Nar xejn tajlu. Ma nixtieqx inkun xaraf ġisem ommi meta kienet twellidni. Min jaf kemm qala la penik. Il-ħasra jigravhom l-affarijietek. Għal xejn tajlu. Xi kultant tarbit tfal jagħmel. Hemm setax attur kollu dak. Ikkandilaċ. Ma tiġi ħora li jista' jkunu. Ifhem, ma ngħidlekx le. Please. Ħtiġ ħaġa fihom. Le, thank you. Ġibilha bħali. Le, vera, kri. Ġibilha wift. Toqgħodlix hekk ta'. Kull ħaġa li qed nara tfakkarni fih il-ħin kollu. Mhux ovvja, ġimma kull milek. Issa tara kif jerġa' jiġi kollox postu. Post ħafna status fuq Facebook għax inħobbok, għax mingħajrek minn xejn. Hija remħa, akku issa għamel bdeli għandu issa. Laqas biss tibda ħdejk. Ora vera jiblaħta. Żof moħħok din fjom. Good riddance to bad rubbish. Xbajt niprofa nfehmek. Kieku għand kam taħarġet ilek għali li liħob, imma ritratti tana għadsbra minn fuq Facebook. Profile picture li ċaxra maħħa qiegħed. Tiex ma tibblokja xajt. Għax kieku bqaċerta li kolli namlu blog biex nara xinu jitfa, ma tikolli nerġamlu blog. Isma, tħalliħx jaffet wakwis, ta' zik ta' Facebook. Murara, ritratti kull muma. Ma jgħidu xejn wara kollox. Ma comments u status jitru. U billi jitfaw il-comments. Murara, minn jaf mux ikunu għaddejjin fil-verita. Ma nafx kri, minn fis-seba sema qed narhom. U kuku stess fjom, li teqpa' miegħu wara da kollu li għamel. Isma, u tilef ta' wara kollox. U taf xejdu, li l-imbit isirħal, mux il-ħall isir imbit. Xieġifieri? Aj ma jaħasra fjom. Jiġifieri la qelebilek darba, kien ħajqelebilek darbtejn tlieta u min jaf kemm iktar. Mbagħad wara kollox hemm nara ġara dak li ġara, għax ikun min jaf ġara minnek. Hawn huma. Ebbu. Mhux kien hemm tfajla sabiħa wara l-bar, qed nitkellem xejn magħhom. Ejwa Gustus, u minn idi ħammur nitlala ma' suftajna. Hawn hu, wasal sieħbi x'għandna sieħbi. X'għandna Joseph ħin. Nitaba Kristinu. Entajna darba, ħalli għaxaw obbligati ta' jsammik, imma msomma. Dik Fiona. Għandi pjaċir. Hellu fl-ħar. Il-fall fejn? Marru dej Pawlu fil-ġnien. Għala ħalejtu momorem, ħammur għalihom. Jek smur se nitlaq jien. Titlaq għalfejn, x'għamilt ħażin? Taħseb li kellek għalfejn tiksiru hemmhekk l-ewwel it-tfal? Taf kemm iddispjaċih Jason. Ma nafx kif ma faqax jibkien. Ma kienu qed itelfuk hux. Xrid ma sikkithomx? Mhux jien ġibthom hawn braj. X'ridhom jagħmlu żewġ it-tfal hawnhekk joqgħdu sam żewġ soldati jew? Metlikx inħallhom mom illum. Imma forsi jien hawn ridhom. Imma postom ma kienx hawn illum. Bl-awdituri magħna. Ma nafx kif tirraġuna int. Jiġifieri inti tridni ma nibżax għal wliedi. Waj ma braj, mhux ovvja li tista' tibża tfal, mhux dejjem bżajna lihom it-tfal minn mindu twildu. U sa fejna fin kibru sew. Ma naħseb li mhux qed intuhom ħin biżejjed. X'inhu? Qed qattaw wisħin għand ommu kumissier, kull ftit ħin li jkunu magħna kważi dejjem biżi b'xi ħaġa. Kien bis-serjetà qed titkellem. Ingrid, ma rridux nammettuha imma veru. Mbagħad inti dilaqda xritta. Mhux xogħol żejjed, dan m'għandek xogħol biżejjed hawnhekk x'tagħmel. Għazzeffen laqda fin-nofs issa wkoll. Jidilli li dejjem laħħaqt kif stajt jien. Ejja, ma mhux intrigu żejjed. Jiena lija l-ftit ħin li konna ma tfali misna nqattawh. Jekk naslu nabbandonawhom laqas ikunu nafu kif kibru. Ara brajħi, toqgħodx tivvinta aktar skużi, aqbad u għejli xi ġralek. Xi tirdu jiġili? Ma ġrali xejn. Dunajt, il-bira, jisek ras maqtuwa hemm. Tista' tgħidli x'ġej tagħmel biex taffinini ma' Sandra u ma' żewġa? Ma tgħid xejn hux. Immutajt. Mhux aħjar tgħidli xi ġralek għid. Xejn. Isma' xejlek, xejn. Nibqgħu bix-xejn mela.
Sinjura, tistgħu titlu. Inti tista' toqgħod hemmhekk, tak jogħġbok. Sinjura, jidher li hemm xi ħaġa u naħseb aħjar nagħmlu ultrasound ħalli nkunu aktar ċerti. Ma jidher li hemm xi ħaġa serja? Xi ħaġa sospettuża hemm u mhux ta' min ninjorawha. Eħna nagħmlu ultrasound ħalli nkunu aktar ċerti, tajjeb? Ma sospettuża ngħid jien. Nistgħu nagħmlu issa jiġifieri. Iva mela. Għamilha ma issa naraw. Toqgħodx ningweta żejjed. Okej, mela. Tuni minuta. ċempillek missierek fuq tiegħek. L-aħwa ma sejtu d-dar naħseb. Aktar ħajmla rasu issa. Uffi xi dwejja ma tiġrili hekk. X'min li qed tagħmel żibel? Le xejn jaħsru konna nilagħbu bil-ballun. Nilagħblek imma daqtejtu għaf switchek. Le ma mitlu xejn qasbis waġġejtu. Ismani. Inti qiegħed kemm il-qaħbex titu ma tifel ħallek kwiet fimt. Ħandardru għadrejn u d-dardira. Nerġa' rek tħares lejn tifel. Kull ma hawnhekk nesbik. Okej, men, sorry, ma nerġax. Tindaħalx! Ara kif tkellim miderin. Inx tindaħal, int m'intix missieri. Qaqtlek ommak qed tawwek kontri issa. Illum missemmijiex, okej? Jien minix bżonnok. Gerrex lem defsa u ħallini bikwiet. Daret lek ara kif tkellimni. Il-seni tiegħi ngħid li rrid. Mhux dejjem ħaħsibkom jien derin. Qatt nagħtek xi ħaġa? M'għandi bżonn xejn minn għandek. U jekk ma tridx tagħtini pocket money tagħtinix. Daqs kemm int galantom ħej, ngħidilha l-iston kolli l-ombi biex tagħtiha l-flus. Ifara kif tkellmu l-missierek derin. Ġa qedlu, dak mhux missieri. Tajb recorder tommu. Għadu ċans, tiħftet ċans, issa jikberu. Biex tawih kontri għal-ewel tiħu. Għara kem tmur titbaħrat ma tajdlux. Xmix tarraħal koll laqtet aħbali. Men, jien konġa jinfittixkom ta' għandkom xi ħaġa fuqkom. Tlaqlem xbin, għabad niknes kol mawbik. U għajja, men, għandi flus fuq. Ent ħatmur lemja! Mux sejdumu fuq, eta. Ejja, għandik jien, ejja. Il-pass li jmiss huwa definittivament li ħajkonna nagħmlu biopsi. Mir-riżultati li għandi jidher li hemm lamp u biex niddeterminaw iktar x'inhi bil-forsa kridu nagħmlu. U kif issir ġifieri? Bażikament ittieħed dik li ngħidula tixju mill-lamp, nibatu għand il-patoloġista u jkollna diagnożi iktar aħjar. Imma dik kif tittieħed? F'każijiet bħal daw sinjura nużaw dak li ngħidulhom needle biopsy.
Bażikament. Iqaf, aħjar ma nkunx naf. Isa ma tagħmilx hekk. Sinjura, bl-ebda mod ma rrid nallarmakom, però huwa l-uniku mod biex ikollna riżultati aktar konkreti. Imma mbagħad jekk ikun hemm xi ħaġa. Sinjura, għaduk minni wis biex ngħidlek xi jsir wara. Kif għedlek, il-pass li jmiss huwa dan. Ma rridx noqgħod nallarmak b'ħafna komplikazzjonijiet għalissa. Kif ikollna riżultati aktar akkurat, u mbagħad inkun nistgħu nitkellmu aħjar. U riżultati xi kemm idumu mbagħad? Jumej, 3 ijiem, jiddependi mis-sitwazzjoni. Kellha raġun mela missierek, ara se jagħmel issa. Issa billi jagħmel ma jaħasra. Isa, jien ma nafekx hekk tagħlilek. Issa nagħmlu li għandna nagħmlu. Inutli noqogħdu nikutaw iż-żejjed. Sinjura, hawnhekk għandek ir-riżultati li għamilna s'issa. Tal-parir li tkellem it-tabib tal-familja ħalli jkun jaf x'inhu jiġri. Okay, nagħmlu hekk mela. Thank you. Memx imnix. Mandi, memx imnix toqgħod tgħidli thank you tal-ikla. Thank you, Daniel. Qed iddum l-uffiċċju. Xogħol nkun. Xogħol? Jieħu gost bejk is-Sur George. Taħħajlek sejjer mill-bieraħ b'din. Nati kollox biex it-tieni d-daħqa li tajtu l-bieraħ. X'ridni nagħmel, nifqa' nikbi. Il-problemi tiegħi ma ħobx norihom il-ħaddieħor. Ma nafx huma sa fejn naf jien jekk min issejjer żbal il-memorja tiegħi qed tgħidli li d-darba xi ħadd qalli li mhux ipokrita u li ma jħallix kollox għaddej. Hemmhekk xogħol inkun. Ma nistax inġor il-problemi tad-dar miegħi. Jekk niftakar sew fl-anniversarju għattuli dan il-kliem. Il-5 anniversarju tagħna. Għaremmek, emmek kiva, emmek ġibnijom il-problemi. Imma l-Sur George nitqulu. U inċet parla għajt. Ma ġbajċ xaba konfidenzi ma dik. Dik min, sta tivvinta issa. Mwaj ma jisek ma derċ. Bdejt tinħall intu titkellem maħħa. U biex tħollok iktar bdiet tgħidlek li pregnant u tifraħ jisa l-fidila. L-Lorna kellim tabħan nies. Kif provajt namel miegħek ukoll. Imint ma t-tinix wiċ. Għax Lorna tatik il-wiċċux. Tibżax. Tibżax. Ibqa tfal ħażin tiegħek fuqi. Ma ħaġa waħda ngħidlek jien. Jekk inkun naf li hemm xi ħaġa, jiena u int ħażin nispiċċaw. Tinsijiex din Mendi. Miegħi m'hemmx logħba. Inti qed tiġġennen xi naqra jew għax issa ħadd qabbiżhom li. L-ewwel darba li jintbissimt lil xi ħadd. Tara xe, issa għandi bżonn il-permess tiegħu biex nitbissem lin-nies. Lin-nies? Jiena meta tokorni għajni ma tokorniex għal xejn. Xu social worker ta' bilħaq. Tibżax ibqa' waqqa kollox għaċċajt. Kun sarkastika tibżax. Ara, ħanitlaq le. Ma joċċ għal-widnejkux? Le ma joċċ. U ħanajdlek ma joċċ għal-widnejja. Il-ħafna konfidenzi u awguri mal-Lorna l-baby. Meta taf minn xi għaddejja. U jille? Jien minn xiex għaddejn jien. X'taħseb li jien mhux taddemmu l-laħam. Ma tantx taffettwak, donna. Taffettwani iva, imma ma nħallix tkissirna. U inti għafejra l-ħaddieħor. Nejr għall-Lorna, għandek xi problema? Nejr, u xbajt nismaħa titkellem fuq il-baby. Kemm nixtieq kont minn floka u kull kelma li tajt fuq iż-żikta tqala inħossa stallet. Kontent issa? Billi tagħmelek mhux se solvi xejn Mendi, mhux se solvi xejn. Hemm soluzzjoni għall problema Daniel. Insija Mendi. Insija. Mela tindaħallix lil min nitbissem. Okay, Dr. Bonello, but niġi nkellmek. Thank you. Bye. Inutlu nqoddu nħibba wara sobajna għalmel.
Sali jemmemmu. Konna nimxu mal-kurrent. Kurrent qawwi donnu li ġejjux. Imma da torti għaj? Min ċandek xtaqsam. Għaxin donnu kontrina toħoda, Manuel. Tkun għaw laqas kun taf xinti tagħmel issa kettajx fi sħab. Jon kella toqgħod taqbad magħna u tajjat magħna l xej b'xej. Taħseb li għandi btit nara dal-affarijiet ma' wiċċin? Skużani, Josephine. Tafu kif jien? Naf li kultant nagħmel bħat tfal iżżar. Bat toqgħod taqridli għax naħbilek. Mhux bil-fors naħbilek jien. Le ħej, jien marritkom taħbulu xejn. Xejn, Kristin. Fimt? Iva, okej. Fimtni jiġifieri. Fimtek. La, wara fimtni. Isma' pa, tittajli xi ħaġa? Aqlaħħa. Jien? Le, xej. Min għalfejn qed tkellimni hekk? Sempliċement biex inkun ċert li fimtni biss. Għaj li jaqbad waqlaħħa. Xi trid tisma' Kristin? Li l-pjan tiegħek ma xi ħarir? Għax dak il-każ jiddispjaċini ngħidlek li fallejt blikraħ. X'intajt, Manuel jaħasra? Arroħ minn għandek mejjed, x'intajt? Pjan. Xi pjanu pa? Pjan. Li jintu għammok taħbu li fejt kun int meta toħroġ. Naqta rasi li jintaf, Josephine. Issa drajna dejjem l-istess storja? Kunna ħanajdulek. Isni kont naf se tkun it-tweġiba. Isma' pa, ma jistax ikolli ħajti jien. Naf x'in nagħmel. Jien għandi l-età tiegħi ta'. U jien għandi d-doppju tiegħek u iktar, binti. Xi tridni għajt? Ma nafdal ħadd, ma nkellem il-ħadd, nilqaf il-ġobozza, hekk tridni? Ħadd ma qallek hekk, imma l-menu li tkun qed tagħmel ma taħbibx minni. Isma' pa, meta tibda tuħu l-affarijiet bil-kalma, iva, ngħidlek, ma naħbix. Sew qaltlek ommi, aħna konna ħanajdulek. Imminti aħbar tard titajdilek, tajba jew ħażina. Ġifieri hekk għandi niġi trattat jien. Ma jiġikomx moħħkom kemm nadorakom ilkom it-tnejn. Ma hekk kalma u naqra, tnej li jintkom. Jekk vera tirrispettani, tittifhem li jien m'għadniex tifla żgħira, naf nieħu deċiżjoni. Imma fejn noqgħod nafża rasa kull darba li rid nagħmel xi ħaġa jien, u għamil li pjaċir pa, l-insikurezzi tiegħek titfaħħomx fuqi. Jekk hemm bżonn li nkun insigur għax nibżalikom it-tnejn, mela iva, Kristin, għandek raġun. Jien l-iktar bniedem insigur li hawn fid-dinja. Oppuri! Iva nixkellimtu hekk, Chris. Ma nafx ma. Ħasadni. Ma nafx jif sar jaf. Forsi ra l-mobile ux. Għarissa kemm ħajqret, Muru qod bih. Iva perjodu li għaddi minnu. Missirek mhux raġel ħażin. U jekk dat tifel verament bil-aqal m'għandux ikollna problemi. Ingrid! Bravo. Faraħu. Mu, x'qommu jagħmlu issa taf kemm għandu ħin. Mur qajjimhom ħanoħodhom ix-xogħol miegħi. X'tagħmel? Mur lestihom qassa jsir l-ħin. U ħallihom braj fejn tittoħodhom. Ingrid aħjar ikunu miegħi. Fiha xi ħaġa ħażina li jkunu miegħi. Le, ma fiha xejn ħażin braj, ma mhux miegħek se jkun minnhom. Kemm għandi biex tgħix nagħmilhom imbagħad magħhom se noqgħod. Hija ma. Imma xiex braj. Xi skuża se terġa' ġġib lilhom, U tibżax ta' jekk noħroġhom se nagħmilhom is-samblok għal ma jieħdu xi xemxata. Toħroġhomx!
u ħsiebhom mink. Kif ma għemitnix. Mandy! San. Winki, kif inti? Ok, qed ngħaddi ara bħalissa. Tajjeb, ismanin għadni ħirġa mid-dar. Għandi sa xi nofsinarek qadim, bat għandi sal-erba' free. Tiġi naqra sandi, ġib it-tfal ukoll. Tgħid. U mela ġibhom siken dawk jieħdu pjaċir. Imma San, jekk ma jimpurtax, nista' nġib it-tifla wkoll miegħi llum għax id-darba l-oħra kif saret taf li ġibt iż-żgħar biex tgħid ġamlet. Imma kemm intkis ħadha kien għarxatlek jien, ejja u ġibhom jieħdu pjaċir, ejja. Tajjeb ara mela baqa' li kwarta xogħol, issa nlibbishom u forsi sasi oħra nkun għandek. Tajjeb, famuż, kompli ħin, narak, ta' baj. Għandkom ix-xogħol qalbi. U jgħidlu lill-imgħallem u tlaq ftit kmin illum. U jgħidlu li l-mara għandha bżonn il-fsiet bħalissa. Issa jekk f'nofs tal-lejl jaqbadni aptit għal biċċa ċikkulata, titlaq minn idejk u tmur tixtieli, U skur, u jekk tkun tal-ħalib u bil-biċċiet tal-lew stant l-aħjar. Żomnaqa, issa jekk taqa' fit-tentazzjoni mhux tortija, gustos. Forsi ma tafx kifu, dil-biċċa ċikkulata tispirak biex tażel iżem solit in-nies. All right. Mur kompli. Narak. Ċa. Il-ħin kollu naqbdu ma' xixin ma' dof. Ek nadduha. Tak sinjal tajjeb ta'. Iva, imma min jismanna nitkellmu ma jkunx jafna jgħidlek dawn x'inhuma. U vejna fien kif tittaddi għal-ħajja. Titajjar mar-raġel ux. Stramba l-ħajja, Fil-li konna għaddejjin mod, ħruġ, pjanijiet fuq pjanijiet, fil-li f'temp ta' minuta biċċa pregnancy test bidlilna ħajjitna ta' taħt fuq. Konna ngħidu qabel ma jkollna tfal nagħmlu żewġ holidays tajbin. Immissa, għaddija South Africa u għaddija Thailand. M'hemmx tagħmel. Immorru weekend għawdex minn flok. Kif jiġilek hux? Iva hi, din jila okej. Jiena okej ħallejtu. Irqattu kmini dal-lejlux, għattu bil-aqal. Għala. Għax dal-ħodu tħal tax-xogħol kmini aktar mis-soltu. Iva, rnexxil l-istikmini dal-ħodu għal-darba. Ixet li jaħdem Daniel social worker? Iva. Min jaf kemm jara problemi miskin. U jien naf x'jara. Ma jkunx jista' jgħidli kollox, mhux konfidenzjali. Iva kos, u min jaf x'jara wkoll. Noqgħod ngħid jien xi kultant fiex se nġiba t-tarbija għaw dal-problemi kollha. Għal-ħares toqgħod tirraġuna hekk. Iktar ma jgħaddi żmien aktar nikkonferma kemm it-trobbija hija kollox.
biex ikollok ir-rispett mandu lidek, trid taħdem għalih. Nieħu minn ommi jien. Għadna sar ġurnata tal-lum qisna nħobża u sikkina, ma noqogħdux mingħajr xulxin. Dak laqwa wux. Hijas, l-om dejjem l-om tibqa'. Nistaw namlu bih li rridu issa l-aħwa. Mux dejjem hekk għamilna Sur Ġorġ. Iva, miss iktar minn qatt qabel. Nistaw nirrikattaw kif irridu. Oj, bellaħni rajtu hemm, Jiena jgħatlu, festennet li se nsibu hemm. Klassika tiegħek dik, Fred. Iva mi dik, ġalloħ jistħi ftitux. Ma sar jipprotesta naqra tal-aħħar. U mhux ma nar insibu l kaptu, biċċa ċiwawa jembaħ kull moda. Daqt id-daromlu kollha Sur Ġorġ, Ma minni tqajt issa. Mal-mara, mal-kunjatu u mat-tifla u mat-tifla ħadd is-selfie sal-ġieħna. Kolla konna nafuhom qabel Mbagħad xi ftit ta' garanzija jrid ikollok. Missa tħadd iżjed fil-font Sur Ġorġ. Fil-font, tiċċajtux fil-font. Bit-tifel tiegħu jew fil-pool tiegħi. Ewwejja. Mela xiex. Ma tridx illi ngħidu li jekk ma jitlax iġib li x-xogħol nispiċċa nerriqulu. Għandi bżonn ninkellmu għara, rridu jitla l-isqallija. Did-darba anzi ma qeritx wisq. Mhux aħna minni ħnies Sur Ġorġ il-dak, tgħid ma sarx nies bil-fjuri jew x'affarijiet daw, imnalla konna li ħaħna x'kieku qasbis kien ikampa. Insomma l-aħwa, ġietna eċċellenti, proset. Aħna ma minna xejn Sur Ġorġ. Proset il-martek għax hi daħlita magħha. Ħalli fidi Fred, issa l-lejl antijula l-proset. ċens, int alright? Alright, Sir George. ċens, t-tinkwetani, jett kun ħazin dal-axħar. Ejle najdlek, ejja neħelsu minna l-ex. Nitfnuwa fil-bitħa ta' Brian, ħabbu se jinduna? Illallu xideja dik. Naħallu nemennek laħba bħalissa. U ejja ċens, biex nħalsek sew ta' xolli tagħmel għaddejjin ħajja ta' papa tnejli intom miegħi. Ġwanni Pawlu t-tieni, eżatt. Iva, tieħlem ħata, nemma parti miċċajt. Ibqaw segwuh. Rrid ikun naf kull pass li jagħmel. Kemm il-darba jpoġġi fuq il-lok irrid inkun naf. Sur Ġorġ, u jekk jaħsil xi deħ wara li jimsaħ, tkun taf ukoll. Iva Fred, kif dejjem jirnexxilek tfottija ċajta jaqqa. Iwa jaħasra tiġattilkom jieqfu wiġla x'ħadd iżolqu. Alla jbirek u x'enerġija għandhom it-tfal. Nimmissjaħ ingredient dak iż-żmien meta kellna t-tifel żgħir. B'x'issem, biex inkellmu fuq il-kompjuter. Tħossawx. Tħossaw, xebba jħanbaqlu Ġorġ imma dak ukoll rasu jibsa. Ma jistudja qiegħed le? Jistudja, ma seta' studja Malta le? Vera minn daqshekk imma inti ħuda li serviħt esperjenza u xejn jitla indipendenti. Jiena bħalek naħsibha ma xorta tħossa. Hija vera san, u isma' llum imkien l-bot. U xorta tkun f'kuntatt tajjeb le? Ew żgur, jien kuljum nikkuntattjah bl-Skype. Ġorġ leta, dak iċempel għax qablu n-nervi għajt it-teknoloġija. Ma ntiħx tħortax ġiri laqqas naqbad kaptu jien, imma x'tagħmel għid? Tittimxi ma' żminijiet hux. Mbagħad iż-żar, titiżżomm millhom taħa ngħidlek għax taf tkun perikoluża. Daw drawni, għamiltilhom ċara, irridu jsibu ħin għal kollox. Jien u Ġorġ m'għandna xejn fuq il-kuxjenza. Għallimnieh kull ma stajna l-Marko. Mbagħad Ġorġ dak ifissat taf Marko. Għal kull ġenitur sanħi. Imma Ġorġ ħaġa oħra ta' dak għandu qalbu tajba ħafna ta'. Ingrid qatt mattilek, jiena niftakar l-ewwel darba li ntqatt miegħu. Kien qiegħed man-nanna tiegħek kien qed jgħinna taqsam it-triq. Xeħlew. U jien mort fuq biex nirringrazzjah. Għajnek inħarsu lejn xulxin iżda żewġ boloħ. U mbagħad nanna ħarset li qalt li ċassa saqsi ħan-numru tat-telefon. Kemm sħajt sirt vampa. Żgur ukoll. U ħanajdlek qatt ma nbidel minn dakinhar, imnalla kienu għalija. Mhux għax wiċċek Santa, ma għandek biex tkun gburija b'Ġorġ inti. X'int għandek xi tgerger qas ma jidhirx Brian x'inhu? Ej viva, ma ngergirx hux. M'għandekx għalfejn tgerger għalfejn tgerger. Għax xi kultant ikonna daqsxejn xi ngħidu, Dak kulħadd għandu karattru tiegħu ta' fid-dinja. Jiena l-Ġorġ xi kultant ikun ħantajru ta'. Ma
Ma tiġilitx naqra mar-raġel ma min tiġġielet fid-dinja. Mhux biżejjed nara l-datnejn ħin kollu jagħtu f'xulxin jitqara x'joddosa. Ġejs mill-mod mhux hekk. Dik xorta tieħu nifsu mami bħal mermej. Madof kemm mulin dal-kozz. Ġieli xtrajt mill-internet mend. Mhux wis, le. Għaru kaza ta' kollox mola smewwiet, jaħsbu li kulħadd bħalhom daw. Inta okej mend? Iva, mela. Iżgur. M'għandi xejn Lorna, serraħ rasek. Ma rridx nindaħal imma tkun titkellem għajdli. Qedlek m'għandi xejn Lorna. Skużani, ma kontx naf. X'ma kontx taf Lorna? Xi trid tkun taf? Ix-xejn ma rrid inkun naf mend. Saqsejtek biex nagħandek bżonn xi ħaġa għalhekk biss. Ara milli pjaċir u tindaħalx. Tista' tmur. Stenna, maħna mhux lesti. Imxi, ħamur, imxi. Imxi, wa. George ma nifhimx iżjed. Iva, ma mendi. Ħajjejt nisma' ħadd titkellem fil-qaħbeġ baby xbajtu tqallajt. Ejja, mendi toqgħodx tagħmel hekk, ejja, tibżax. Issa ngħidilha biex toħroġ bil-lif. Ħalli fidi, ħalli fidi. Jiena xartlek Ingrid. X'għedli? Minna li għetlek biex it-tfal ma titlaqhomx minn taħt għajnejk. Iwa jaħasra mhux taħt għajnejja kienu. Taħt għajnejk meta qatt toħdom bad nies u toqgħod tiskomodhom, biex imbagħad tintefa' tparla fuq dekċer u tfal min jaf x'ikun qed jagħmlu. Kien daqshekk inħobbhom it-tfal brajta, missa żejjed. Mela waħdek? Iva. Ħapoġġetek mela ta'. Diri nħu paċenzja, l-lum vera m'għandix flus. Wejja, l-lum m'għandi flus, jien biex ngħid kelma miegħek hu. Mela qotu. Xi sħan ostra anke biex naqfillat sta' jinsir ilma. Żmiena hux. Isma' hemmx għandek dadwejaq kollha. Fil-fatt ma nixtieqx li tkun taf li tqajna. Napprezza jekk iż-żomm din bejnietna kif għadlek.
Ma ngħidilix mhix problema. Ma nafx se nagħmel xi ġennata, ma naħseb ħajja naqbad ngħidlek. Grammy ġie miġġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance